Il-Prim Ministru Robert Abela qal li jekk minkejja x-xogħol kollu li sar tul is-snin ikun hemm imqarr qtil wieħed bħal ta' tlieta filgħodu, dan ifisser li ma jkunx sar biżżejjed. Il-Prim Ministru kien qed jikkummenta mal-ġurnalisti meta kien qed wieġeb domandi b'rabta mal-qtil ta' Bernice Kassar. Kien għalhekk ukoll li l-bieraħ ħtarna minnu fih inkjesta ministerjali u ħadd tiffoka fuq żewġ binarji, jiġifieri kemm fuq l-intern kif ukoll fuq il-ġustizzja biex tidentifika jekk kienx hemm nuqqasijiet jew le u jekk kien hemm dawk in-nuqqasijiet jekk dan il-każ seta' jiġi evitat jew le. U għannota x-xogħol li jsir kemm mill-unit speċjalizzata fil-pulizija kif ukoll mill-qrati, iżda żied jgħid li għalih huwa inaċċettabbli ċertu dewmien. Mhux qed ngħid li m'hemmx rimedji interim u minn dak li ġejt informat f'dan il-każ kien hemm każ partikolari li għalkemm ġie appuntat fit-tul kien hemm talba interim għal protection order u din ġiet milquha mill-Maġistrat Lara Lanfranco, imma xorta waħda li jkollok każ li ġie appuntat sena 9 xhur jew sena u nofs wara għalija s-sitwazzjoni mhijiex aċċettabbli. Il-Prim Ministru fisser kif il-Gvern huwa impenjat li jagħti r-riżorsi meħtieġa lill-qrati. Il-riżorsi kollha illi talbitna l-ġudikatura li talabna l-Prim Imħallef, talabna numru ta' mħalfin, talabna wkoll numru ta' maġistrati u dawk allokajnihom kollha, jiġifieri bħalissa hemm proċess miftuħ ta' sejħa kemm għal ħatra ta' aktar imħalfin kif ukoll għal ħatra ta' aktar maġistrati minn dak li jien informat wieħed mill-maġistrati l-ġodda se jiġi assenjat biex ikun qed jisma' każijiet ta' vjolenza domestika bħalissa maġistrata waħda li tisma' każijiet u dik mistennija titla' tnejn.